Lejliet il-miliet huma ħafna dawk it-tfal li jmorru l-purċissjoni tal-bambin. Din it-tradizzjoni twildet il-Ħamrun kważi 100 sena ilu nxterdet madwar Malta u Għawdex. Din il-purċissjoni nibtet mill-qaddis Malti San George Preka, meta f'lejliet il-miliet tal-1921 rrid li ssir purċissjoni bil-figura ċentrali tal-miliet il-bambin f'Maxtura. One News tkellem ma' Vincent Meli li huwa s-soċju tal-mużew li għalinna dwar ġara f'din l-ewwel purċissjoni. Il-purċissjoni bdiet Don George kien tħajjar li għamel purċissjoni, kien ġabar is-soċi u kien għallhom jien nixtieq nagħmel purċissjoni bil-bambin. U s-soċi naturalment ma kellhomx bambin, ġifieri qalulhom minn fejn se nġibu wieħed m'għandniex. U kien hemm patri Franġiskan konventwali u kellu bambin, patri Franġisk Mikallef kien. U dan għasili fuq il-bambin u għamlu l-purċissjoni, l-ewwel purċissjoni li bdiet mill-menqa. Din li dejjem toġbod u din it-tradizzjoni nfirxet madwar Malta u Għawdex. B'kull purċissjoni bdiet toħroġ bil-bambin u l-fanali fost il-kant u d-daq tal-anijiet tal-miliet. Din il-purċissjoni llum il-ġurnata mxiet ukoll barra minn Malta f'postijiet bħal Kenja u l-Kuba. Intant ftit passi l-bot mill-istazzjon tagħna propju fil-Mużew tal-Fgura iltqajna mas-Superjur Alan Karwana. Hawnhekk għalinna li l-preparazzjoni għall purċissjoni tal-bambin tibda fil-bidu ta' dan ix-xahar. Bħala żmien li nippreparaw fiha nieħdu għandna prattikament in-novena 9 ijiem ta' preparazzjoni. Għalhekk nieħdu id-9 ijiem ta' preparazzjoni nibdew mill-15 ta' Diċembru il qudiem illi jkunu kuljum laqgħat speċjali, laqgħat differenti illi fihom naħsbu f'aspetti differenti marbuta mal-miliet. Fuq kollox it-tfal ikunu madwar il-figura li tfakkar it-twelid ta' Ġesu far f'Betlem aktar minn 2000 sena ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.